Onorevole Ministru Dr. Michael Falzon, eżistfall, sinjuri, ħbieb. Inħossni tassew onorata li qed nagħmel dan il-messaġġ fl-okkażjoni ta' tnidija tal-politika nazzjonali għat-tfal. Grazzi Ministru ta' din l-opportunità. Fil-fema tiegħi dan huwa pass importanti l-qudiem. Jien nittama li dan il-pass jiġi ffisseh b'mod effettiv id-drittijiet kollha meħtieġa għat-tfal fi gżejjer Maltin. Huwa ta' sodisfazzjon għalija li llum il-Ministeru għall-Familja Drittijiet tat-tfal u Solidarjetà Soċjali qed jinkorpora b'mod viżibbli id-drittijiet tat-tfal bħala parti integrali minn dan il-Ministeru importanti. Nemmen li t-nedija ta' din il-politika nazzjonali għat-tfal huwa l-ewwel pass għaliex irridu nkomplu niżviluppaw il-politika, il-prattiċi tajbin u l-leġiżlazzjoni biex nassiguraw li l-aċċess tat-tfal għall-ġustizzja ikun wieħed effettiv. Billi nsaħħu l-proċessi fejn it-tfal jipparteċipaw. Bis-saħħa ta' din il-politika nazzjonali għat-tfal li qed tiġi mnidija llum, nemmen li ser nagħtu messaġġ qawwi lil kulħadd f'pajjiżna li rridu nwaqfu kull xorta ta' diskriminazzjoni u abbuż kontra it-tfal huma minn huma u ġejjin minn fejn ġejjin. Flimkien ma' fatturi oħrajn inkluż il-faqar u l-vjolenza, id-diskriminazzjoni hija l-kawża ewlenija fejn it-tfal jitwarbu fil-ġenb tas-soċjetà. Id-diskriminazzjoni tesponi l-itfal għal ksur ta' drittijiet tagħhom. Għal din raġuni għandi it-tama li l-politika nazzjonali għat-tfal set kullodda biex timplimenta l-konvenzjoni tal-ġnus maquda drittijiet tat-tfal fosna. Fost l-akbar għodda li t-tfal Maltin jista' jkollhom biex jaċċessaw id-drittijiet tagħhom huwa id-dritt li jiġu mismuha u mogħtija r-rispett u d-dinjità li jxurqilhom. Nemmen li jintiġi nkomplu nagħmlu l-isforzi kollha tagħna biex nassiguraw li l-implementazzjoni ta' din politika tkun waħda effettiva. Huwa meta narfu drittijiet tat-tfal ukoll li nkunu qed insaħħu bis-serjetà id-demokrazija tagħna u drittijiet umani. Għaliex id-drittijiet tat-tfal huma drittijiet umani. Nemmen li biex nkunu nistgħu nindirizzaw it-ħassib tat-tfal dwar id-diskriminazzjoni jeħtieġ li wliedna ikollhom l-aċċess mistħoq għall-ġustizzja. Dan jista' jseħħ biss jekk mal-politika nazzjonali ikollna wkoll il-leġiżlazzjoni meħtieġa li tħares id-drittijiet tat-tfal. Nemmen ukoll li kwalinkwe leġiżlazzjoni u policy maħsuba tfal irridu jkunu mifhuma mit-tfal u aċċessibbli għalihom. L-aċċess għall-ġustizzja mhuwiex sempliċement dritt tal-bniedem, jew f'dan il-każ tat-tfal, iżda huwa mezz li permezz tiegħu jinkisbu drittijiet kollha l-oħra li huma tagħhom bidritt. L-enfasi tiegħi dwar it-tieġa tal-leġiżlazzjoni għat-tfal li tkun ikkumplimentata b'din il-politika hija sabiex id-drittijiet tat-tfal ma jibqgħux biswieda. Jeħtieġ li nippromovu l-modi ta' kif jiġu nfurzati id-drittijiet tagħhom. It-tfal irridu jkunu kapaċi jifhmu, jużaw u fuq kollox jafdaw is-sistemi legali u l-prattiċi li għandhom jipproteġu u jiffaċilitaw id-drittijiet tagħhom. It-tfal irridu jkunu konxi illi l-proċess minnu nnifsu huwa accountable, effettiv u trasparenti biex ikunu tassew jixirqu l-tfal u li jkun afdat mit-tfal u li jkun kapaċi jaqdi l-bżonnijiet ta' tfal. U għalhekk li wara dan il-pass qed inħares il-qudiem għall-aktar passi li jġibu fis-seħħ il-leġiżlazzjoni li ssaħħaħ il-policies. Fl-aħħar nett, ippermettuli nerġa' ntenni l-bżonn urġenti li l-ħna ta' wliedna jinstemu. Anzi, inħeġġeġ l-awtoritajiet tagħna biex joħolqu proċessi kontinwi fl-istrutturi ta' pajjiżna biex it-tfal ikollhom spazji fejn jaqsmu l-esperjenzi u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Huwa b'dan il-mod li nemmen li nkunu nistgħu nsaħħu s-soċjetà fejn id-drittijiet ta' wliedna jkunu tassew imħarsa għal-benefiċċju tagħhom stess u tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin.